L-ewwel ittra pastorali tal-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma, Isqof ta' Għawdex. Ir-roddu ħajr lil Mulej għad-don tal-Isqof Mario Grech. Nixtieq li f'din l-ewwel ittra tiegħi lilkom inrott ħajr lil Alla flimkien magħkom għad-don tal-Isqof Mario, illi qiegħda lid-Djoċesi tagħna ta' Għawdex bħala r-raj tagħha għal dawn l-aħħar 15-il sena. U allura flimkien mas-salmista il-koll flimkien ngħidu roddu ħajr lil Mulej għax hu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Permezz ta' Mons Isqof Mario il-Mulej tagħna ħafna grazzi, ippermettu li nsemmi biss ftit minnhom. L-ewwel qabel kollox l-imħabba kbira tiegħu lejn il-kelma ta' Alla u din waslitu biex isaħħaħ il-katekiżmu kemm ta' tfal, kemm tal-adolescenti u jmexxi l-qudiem diversi gruppi ta' katekezi tal-adulti bħalma huma l-Lexio Divina, il-komunitajiet Ewkaristiċi, il-komunitajiet neokatekumenali u dan mingħajr ma warrab l-aqdiet u l-movimenti tal-Leġjun ta' Marija, l-Mużew u l-Azzjoni Kattolika. Saħaq kemm felaħ biex l-Ewkaristija tiġi ċċelebrata bid-dinjità li tistħoq ilha. Spiss kien idawwalna u jħeġġiġna b'omeliji sbieħ maġuna mhux biss mill-kelma ma wkoll bl-esperjenza u bil-profondità tal-persuna tiegħu. Il-preparazzjoni u l-kura tal-liturġija għalina huma ta' stimolu u ta' mudell ta' għajnuna biex il-qsim tal-ħobs li kien il-motto tiegħu isir kif jixraq. L-Isqof Mario kien attent għal min qiegħed ibati, ta' spiss kont issibu ħdejn is-sodda tal-marit u ta' min qiegħed imut. Tkellem favur il-barrani mhux darba u tnejn u ħeġġiġna biex ikollna qalb kbira biex tilqa' lil kulħadd. Ħaħsib li fid-Djoċesi kun hawn min tassew jieħu ħsieb il-marit, il-fqir, il-batut u nnifsu għamel kif seta biex jgħin lil minnu fil-bżonn. Allura jixraq li minn qalbna nroddu ħajr lil Alla għal dawn id-doni li tagħna permezz tal-persuna tal-Isqof Mario Grech. Imma jixraq ukoll illum li fit-tmiem il-missjoni tiegħu fid-Djoċesi tagħna nirringrazzjaw lilu direttament u nweduh it-talb tagħna. Ngħidulek grazzi Eċċellenza tal-ħidma u d-dedikazzjoni sħiħa tiegħek bħala Isqof tagħna. Grazzi li dejjem kont hemm malina, grazzi tad-tbatija tiegħek fis-skiet. Grazzi tal-li mqajma minħabba l-inkwiet tagħna. Grazzi Eċċellenza tal-kuraġġ li dejjem għamiltilna. U fl-aħħar mhux l-inqas, grazzi Eċċellenza li fil-persuna tiegħek ser tieħu biċċa mill-Knisja ta' Għawdex, ser teħodha fil-qalba tal-Knisja Universali billi ser taqdi l-missjoni tiegħek bħala il-quddiem segretarju tas-Sinodu. Fil-waqt li nitolbuk titlob għalina, inweduk it-talb tagħna. Għalhekk flimkien jixraq li llum ngħidu roddu ħajr lil Mulej għax hu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem.